2024. Nistidnukom minnu d-dar biex ikunu magħna qed naraw il-glorja t'Alla tinżel fuq ulied Alla l-ħaj jekk għadek m'intix ta' Ġesu, jekk qed jaqbdek l-għaġġ, jekk qed jaqbdek il-ġuħ. Iġri lejn din il-Knisja ħajja li hija mibnija fuq il-ġebla u qed naraw il-glorja t'Alla timmanifesta fostna, qed naraw fejqan, sinjali, mirakli, weġubijiet kbar, dak kollu li ma ttikx id-dinja Alla jtihulek. Jekk qed tara dan il-messaġġ ġiem oħra, ġimagħtejn wara s-6 ta' Settembru, 3 ġimgħat, xahar, 3 xhur, 6 xhur, sena oħra, Alla jinsab barra l-ħin u jista' jtik dak kollu li għandek bżonn illum stess meta tisma' dan il-messaġġ. Nirringrazzjaw il-Alla, id-dinja tmardek, id-dinja tikdeb, id-dinja tisraqlek l-identità, imma Alla jtik dak kollu li għandek bżonn għax Alla jrid isir missierek meta taċċetta lil Ġesu Kristu. Alla jrid l-iva tiegħek biss. Alla jrid l-iva mill-qalb. Grazzi mulej tal-lum, grazzi missier. Ma nistgħux nibdew mingħajrek mulej, mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn, Missier Qaddis. Grazzi għall-ġurnata, grazzi tal-kelma li għaddejt lili mulej, nitolbok biex tinvadini bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mulej u dak kollu li għaddejt lili nkun nista' ngħaddih il-uliedek mulej. Dawk li għandhom l-għaġġ u l-ġuħ għall-verità. Norbot kull spiritu familjari, norbot kull distrazzjoni, norbot kull xkil tal-għadu biex uliedek mulej jirċievu il-kelma ħajja tiegħek mulej biex tedifikhom, issaħħaħhom u tqawwihom u jkunu jistgħu jiġġieldu f'dawn iż-żminijiet f'isem Ġesu Kristu. Nixtieq li nonoraw lill-Apostlu Gordon u l-mara tiegħu il-Passer Marjella li huma il-missier u l-om spiritwali ta' din id-dar, ta' kemm jagħmlu xogħol, ta' kemm jibqgħu weqfin fil-fidi, ta' kemm jelbu gideb ta' demonju u jibqgħu sodi u ma jitħarkux biex aħna naqdu magħhom fl-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu. Kif iben jaqdi ma' missier, hekk qed naqdu aħna mal-missier ta' din id-dar mingħajr competition biex infittxu u nsalvaw il-mitluf. Għalhekk nitlobkom tagħtu ċabċipa lilhom. It-titlu tal-lum li tani l-mulej huwa Xmara ta' fidi mimlija persistenza. Xmara taqta' l-blat mhux minħabba l-qawwa tagħha, iżda minħabba il-persistenza tagħha. Jiena nxebbaħ dan il-moviment tal-Ispirtu Santu ma' xmara mimlija fidi. Kienet il-kelma xmara li bdiet dan il-moviment ġo Malta tal-Ispirtu Santu imsejjaħ River of Love. Xmara kienet il-kelma mogħtija lil pastor lura fl-1999. Xmara b'saħħitha u kbira, imma tkabbir idum biex iseħħ. It-tkabbir isir bil-persistenza, sforz kontinwu li ma jotworx, jibqa' dejjem. Ix-xmara persistenti taf f'min emnet, taf min usida, taf li dak li wiegħed u fidil għall-kelma li ta' u li ma jerġax lura minnha. U tagħna il-fidi sħiħa tal-liben ta' Alla. Hekk kif hu Ġesu, hekk ukoll aħna f'din id-dinja, mhux fl-ġejja, hawnhekk preżenti 2024. Ix-xmara tista' gradwalment tnaqqar u taqta' anke l-iktar blat jibes permezz ta' tgelgil kontinwu u paċenzjuż tagħha fuq perjodu estremament twil, persistenza. Dan iseħħ mhux għax ix-xmara għandha qawwa kbira jew saħħa f'kull mument, iżda minħabba il-persistenza bla waqfien tagħha matul is-snin. Araw minn fejn bdew din ix-xmara. Bdew b'25 persuna, b'5 min nies, wara fejn qegħdin issallum. Xmara persistenti. Meta il-pastor batli biex nkun nista' nippredieka fil-konferenza jekk irridx, kien xi xahar ilu
U konti li nistudja fuq il-kelma, minnar il-kelma ma ngħix. Dejjem nitolbu l-mulej biex tini revelazzjoni ta' li nkun qed naqra. U kien il-birthday tal-mara tiegħi. Ġurnata qabel bagħat li mal-lejl il-passer, mort niġri għall-kwiet fil-paċi mal-mulej u għatlu xi tridni nippriedka mulej. Għalli irridek tgħidilhom x'għamilt miegħek jien minn xi xfejjaqtek pass pass kif fejjaqtek bil-fidi mingħajr ma ħares lejn l-lemin u li jxelluk. U nibda mill-ewwel waħda. Kelli kundizzjoni allerġija gravi, ma stajtx niekol ċertu ikel, mhux ħanajda kollha full għax nagħmlu f'din biss neħel kieku. Imma ħantikom l-iktar dettalji importanti. Meta kont niekol ċertu affarijiet ma kontx naf x'inhuma fil-bidu, kont nispiċċa l-isptar bid-drib ituni l-adrenalina mmut. Għad-dinja m'hemmx fejqan f'dawn l-affarijiet. Sakemm indunajt minn xi x'inhuma kienu mill-ħmira, mit-tqiq u mill-ħanżir. Spiċċaj bl-adrenalina kemm il-darba l-isptar bid-drib, nkun ħammut għax jinsadli l-pajp tan-nifs, jintafaħ l-irsieni u jsodli l-airways minn fejn għaddi n-nifs. U mbagħad ġejt fil-mulej pass, jiena dejjem qatt attent, kon nikol ħelti, nipprova noqgħod attent biex ma jkollix dan il-ħakk u nispiċċa l-isptar. Konna nitolbu man-nies għal fejqan biex jirċievu l-Ġesu fl-evanġeliżmu u darba l-mara tiegħi qalt li titlob ma daqs dawk nies ma temminx li Alla jista' jfejqek. U hemmhekk bdejt il-proċess. Ma fiqx mal-ewwel, imma ma ddibutajtux. Kull darba li nqum filgħodu kont ngħidlu, grazzi mulej li jien infejjaq. Bil-ġrieħi tiegħek jien infejjaq, jien maħsul bid-demm ta' Kristu. L-istess spiritu li qajjem il-Kristu mill-mewt jammar fija. Xorta kien ikolli l-ħakk, xorta kont għadni ma sajx nikolli rrid, kont nipprova nieħu biċċa ħobs, jiġi l-ħakk, ma kontx immur niġri nispiċċa l-isptar, imma xorta kont nibqa' ngħid li jiena nfejjaq. Xorta kont niddikjara il-bark jittalla u x-xjaj talla u mhux ir-rapport li hawn miktub li ħajtqatta' qudiemkom illum. Arfajtu qatt ma tajt testimonjans għadni. Arfajtu għallum apposta biex intom taraw li Alla ħaj, Alla reali, Alla jfejjaq u Alla jagħmel kollox miegħek li jagħmel miegħi. Kif inwarbu xi ħaġa li ħanurilkom fl-aħħar bil-grazzja t'Alla. Bqajt niddikjara, nipprova ndaħħal biċċa ħobs, nipprova nisraqilha biċċa pizza, jiġi l-ħakk, bqajt niddikjara li ninfejjaq. Sama il-ħakk ma baqax jiġi, bdejt nikol pizza sħiħa, qed naqabżilkom ħafna, u spiċċajt immur niġri, jiġi t-tingis waqt li nkun qed niġri u niddikjara li jiena nfejjaq. Nkisser kull arma msawra kontrija u nikkundanna kull rapport giddib tal-għadu f'isem Ġesu Kristu. Jiena maħsul bid-demm ta' Kristu waqt li qed niġri u l-ħakkaw u jitlaq kif nikmandah jitlaq. Jitlaq sa mallum il-ġurnata nikolli rrid u ma tiġri li xejn. Għax infejjaq minn Alla l-ħaj tagħna. Il-fidi tagħna telep id-dinja wkoll għandna l-istess fidi. Di injection m'għandi bżonn aktar. Ili ma nixtieqha sentejn. Indunaw x'għandi wara ħafna żmien. Qalu li biex nixtri injection biex inkun safe. Issa safe, bid-demm ta' Kristu safe. Grazzi mulej. Sejbu Ġwanni 5, il-mulej kellimni minna din. Għaliex fejn naħdem l-ambjent mhux ħajqaf ta' madwarek l-ambjent. U x-xitan ħajuża l-ambjent ħin kollu anke meta temmen li inti mfejjaq u tkun fiet. Ix-xitan jiġi jisraq. Ili 8 snin naħdem fejn naħdem, kollha kważi xjenzati fil-mediċina. Dejjem provaw jitfawni ta' vittma għax jitħassruni vera qatt ma ħadd kejk qudiemhom u dejjem jafuni nittrenja. Pizzjes, imma jien noħodhom mhux ħabba training ma konx noħodhom għax kien jagħmlu li ħsara. U mhux ħsara li tagħmel toilet, ħsara li jinsad li l-pajp tan-nifs.
gravi kienet, Alla fejjaqni, jien nfejjaq. Kenna staff meeting, morna namlu l-pizzet, affarijiet li qastajt immiss, għamilna l-pizza u għattilhom li Alla tiegħi Alla ħaj u fejjaqni. Huma xjenzati jgħidulek wara 3 snin ħarġa taqbdek imma. Mela qabel laqas kienu jemnu li tista' titfieq. Fiet qudiemhom, kilt qudiemhom, għattilhom Ġesu Kristu li jfejjaq u ħaj u lest jagħmel kollox magħkom ukoll għax jħobbkom u jrid jannaqkom miegħu. Imma huma tabib x'għad hemmen it-tobba huma hemm minnhom. Qalu li dak ħajarġa' jaqbdek ta' wara 3 snin. Jaf titriggerja tarġa' ta' kissir dak il-ħin. Ma jkun qatt. Ma jkun qatt. Ma jkun qatt. Qatt. Ġwanni 5. Meta l-fidi tiġi attivata ma jdumx biex l-impossibbli isir possibbli. L-impossibbli isir possibbli meta l-fidi tiġi attivata ġo fik. Ġwanni 5 vers 1. Wara dan il-Lut kellhom festa u Ġesu tela Ġerusalem. F'Ġerusalem ma ġemp il-menqa tal-bib tan-naċ, il-bib tan-naċ, jienu l-bib tan-naċ. Hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi jgħidulu Betzata. Bet Ħeset, id-dar tal-grazzja li huwa Ġesu, kollox fl-istess ħin bida jagħmel. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, tzopop u mifluġin. Vers 4 jgħid li qiegħed isfel fi translation Maltija xi qiegħed maqtuħ mill-iskrittura għaliex kultant kien jinżel anġlu tal-mulej u jċaqlaq l-ilma. Imbagħad min kien jinżel l-ewwel wara li l-ilma jkun iċċaqlaq kien ifieq. Tkun xi tkun il-marda tiegħu passat. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marid. Ġesu raħ qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marid dak iż-żmien kollu qallu trid fieq, Sinjur. Trid fieq, Sinjura. Wieġbu l-marid m'għandix min jitfani fil-menqa x'ħin jitqanqal l-ilma għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu, aqbad friexek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad friexu u beda miexi. Di ħajja, mhux passat. Ġesu qed jurina li hu issa, jien hu, mhux ħankun jew kont, jien hu. Għawijat, ma'kom, għawijat, għaw l-anġli jessi jagħmlu l-kelma. Aqbadhom daw il-kliem li ħanajt illum. Jienu mhux se nkun jew li kont, in-nies reliġjużi jew ta' tradizzjoni, nies normali li ma jafux minnu Ġesu, qed jistennew xi anġlu jaqa' mis-sema. Bħal ta' tradizzjoni tal-Lut biex imiss l-ilma biex jiċċaqlaq l-ilma qed jistennew jew li terġa' taqbdek il-marda. U mbagħad forsi jiċċaqlaq l-ilma u nfieq jekk jiċċaqlaq. Alla mhux jekk, Alla kelma għandu. Rajna li kien hemm kotra ta' morda iħarsu jiċċassaw lejn dak li fieq. Tiċċassawx lejha. Dawk iċċassaw lejh. Setgħu jfiequ ta' kien hemm il-kelma magħhom preżenti. Kien hemm it-tabernaklu tal-Alla. Il-kelma tal-Alla mret fostna tabernaklu kien hemm il-kelma tal-Alla Ġesu ta' qudiemhom seta' jfejjaqhom. Sennew l-ilma mhux il-Ġesu. Setgħu imissu l-Ġesu. Qed jistennew l-ilma jiċċaqlaq. Qed tistennih jiċċaqlaq inti. Jew ħadd miss il-Ġesu llum. Baqgħu jiċċassaw l-istess kif rawni dawk niekol setgħu jiġu f'Ġesu jaċċettaw illum. Imma baqgħu jistennew l-ilma jiċċaqlaq għax hekk imdorrija, għax hekk tallimna. Il-kelma tal-Alla qed tgħidlek illum li qiegħed taħt il-vuċi tiegħi aw il-ħoss tal-kelma l-Ispirtu Santu tikellimhom mhux jien. L-Ispirtu Santu int li qed issegwi. Issa, ħalli kollox warajk. Kun infejja issa, irċiev il-fejqan issa, irċiev it-tama issa, inħeles issa, kisser dik l-addiction issa, inti maħfur issa. Ġesu Jahwe Rafa, the Lord that heals now, present tense. Alla li jfejja issa,
L-isem tal-Anġlu Rafael, God has healed. Passat, tradizzjoni, reliġjon, nafu li kien hemm xi Alla. Alla tagħna huwa issa, Alla tagħna huwa preżenti. Għalhekk illum għandek il-kelma toħroġ. Illum mhux jistennew l-anġlu, illum l-anġli jagħmlu l-kelma ta' min jemmen. Emmen li għandek bżonn nitjulek issa waqt li nitkellem. Emmen. Għalhekk irrilaxxa l-fejdi tiegħek u l-impossibbli jsir. L-impossibbli jsir. L-impossibbli jsir. Tkellem mela! L-iskrittura tgħid il-kelma qiegħda ħdejk, qiegħda f'fommok u qiegħda f'qalbek. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuq u hemm miktub. Emmint u għalhekk tkellimt. Aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna, aħna minna f'Ġesu għalhekk salvajna, aħna emminna li salvati, għalhekk nitkellmu, aħna minna li nfej għalhekk nitkellmu, aħna minna li meħlus għalhekk nitkellmu, aħna minna li jmorru jisalvaw in-nies meta mmorru nipritkaw il-Vanġelu għalhekk immorru. Alla huwa ħaj. Fit-2019, 15 ta' Wissu, testimonjal żoħra, tajritni karozza kon bir-rota għadna mal-100 kilometru u kaxkritni minn hawn siġġu il-karozza. Rittin mal-ewwel kien hemm pulizija tal-Arajju ma' roundabout qalu li bqajjem sakemm tiġi l-ambulanza, xemplu li l-ambulanza. Iffirmajtilhom, soqt lura d-dar, għamilt żball. Imma xorta kelli moħħi b'saħħtu minn dejjem. Mort id-dar, ommi u missieri kienu msifrin, qatt mattilhom li tajritni karozza l-ħadd matt. Il-ħadd, Alla biss kien jaf. Bqajt intellaq, ma stajx nagħti l-maksimum tiegħi, wara 7 xhur ma stajx nimxi iktar ma nafx ġara, la stajt insuq il-karozza sew, ħsibtu għandi xi xatka jew xi nerv maqrus. Mort għand il-fiżjoterapist tiegħi għax konna nagħmel ħafna sport qabel. Għatlu mhux meta tajritni l-karozza u għalli se jkun jien. Għalli le ma jistax ikun issa ta' bro għalli. U mbagħad kelli għalli nagħmlu MRI għax ma stajniex narawx u xorta bqajt nitrenja, muġuħu nitrenja. Xorta għamel żball ta' dak iż-żmien għax kollox proċess. Tkun wajs u mbagħad. Ġiel MRI u dakinhar għala l-Covid 18 ta' Marzu kienu għalaq kollox. U ħallewni lampa stampa tħassal li l-appuntament, għarġeq bad nitrenja ma konx nafx kelli, bdejt ngħix waħdi d-dar. U mbagħad ċempilli l-fiżjoterapist għalli hemm 40% fuq missed appointments ġa ċertu private clinic. Mort niġri nagħmlu, mhux bdejt nibża, rid inkun naf x'għandi. Għamilt l-MRI u r-radiologist wieħed mill-aqwa ta' Malta għalli bdew jibżgħu mill-Covid kon ġaħriġ barra. Għalli u laħqun in-nies qalu li rrid inkellmek. Għatlu għajdlin, għalli ħajdispjaċini, għalli ħajkolli ngħidlek. Għatlu le, nixtieq nkun naf għatlu għajdli. Għalli inti mhux suppost qed timxi, suppost hija bil-krozzi għalli. Għatlu għala jien, għalli għandek ħib miksur. Għalli suppost bil-krozzi għalli moħħok qed imexxik għalli ħib miksur. U qtilt minn fejn għaddi d-dem għax bqajt nobrox l-adma. Għamilt necrosis, qtilt adma. Necrosis għamilt. U mbagħad għatlu laqwa li naf għatlu grazzi. Ħasib li ħana noqgħod nibki jew hekk. Mort lura d-dar, bat il-fiżjoterapist tiegħi, għamilli appuntament mal-orthopedic surgeon, intqajna flimkien, għalli dispjaċini ngħidlek ta' għalli daqshekk ġrejt għalli. Għatlu għala jien, għalli għax għandek għadma mejta. Għatlu missieri ta' smewja qajjem in-nies mill-mewt. U l-fidi tiegħi qabdet taħdem kon muġuħ. Suppost bnidemek jarrendi, kon muġuħ imma Alla ra l-fidi. Ħassejtu jaqbes minn fuq it-tron meta tlu hekk. Alla tiegħi qajjem in-nies mill-mewt. Bdejt proċess 9 xhur ma niġrix, nawm kuljum, baħar, puls magħluqin, waħdi. U bdejt proċess. U mbagħad qed naqabżilkom ħafna, bad niġri f'ramel bistriq u mort għandu baqa' jimmonitorjani. U għatlu li qed niġri arġajt. U bdej jagħmel MRIs kultant biex jara jekk kien hemm tikka improvement u tbellaħ bih l-improvement il-kelma li għadt. Missieri ta' smewta qajjem in-nies mill-mewt. Għalli ħadd tagħmel ħsara, għalli għandek saqaf,
Għalli kollu sadit, xibka mkisra, għalli u peress li għandek moħħok b'saħħtu, għalli kemm bajjattu biss għalli daqshekk imxejt inti, għalli tibqa' tiġri daqshekk ħadd timxi. Ara x'jiġri x-xitan, mort niġri l-għada, għas kelli uġieħ xejn, il-ġranet ta' qabel. Daqskemm jilablek ma' moħħok ix-xitan, jiġi b'kelma minn barra, from the outside. Bdejt notor l-għada meta mort niġri, daqshekk qawwija kelma li tistqar. Emmintu għal-moment u mbaqbad tinkisser, imma jekk taqbad tiġġermina ġa rasek kelma u temmina, għandek 3 ijiem biex tkissirha. 3 ijiem għandek, u mbaqbad niddikjara li Alla tiegħi huwa ħaj, Alla tiegħi jridni nfejjaq bil-ġrieħi ta' Kristu jiena nfejjaq maħsul bid-dem ta' Kristu, l-istess spiritu li qajjem il-Kristu mill-mewt. Qajjimni miegħu u jien ħa niġri. U bqajt għaddej għalli daqshekk ġrejt. 2021 dħalt lura fl-isports wara sena ma nagħmel xejn u ġejt it-tieni ta' Malta rġajt. U r-rapport tat-tabib maqtuħ għal dejjem. Grazzi Mulej. Grazzi Ġesu. U mbagħad dħalt fl-isports. Ġejt it-tieni xahar wara 2021, xahar wara 2022 ma ħallewniex nikkompeti. Bniedem infejjaq, bniedem healthy u b'saħħtu, jekk ma tieħux il-vaċċin ma ttellax. All right, u l-Mulej kellimni. Għalli ħatibqa' taħli l-ħin ħadd jifmek. Tista' tagħmel dawk l-affarijiet kbar għalija. Għastaf x'għandi għalik ibni. Teżor kbir immexxu s-saltna Alla fuq l-art, neħdu s-7 montanji u nqaċtu l-gvern minn hemm. Nqaċtuh, infejqu n-nies, nqajmu il-mejtin mill-irqat u jiġu fil-ħajja ta' dejjem. U ried tejwa. Għatlu mhux ħanamlhom it-tlielaq ta' barra. Kelli ġiex titlielaq għal barra. Għatlu daqshekk. Bqajt nitrenja, bqajt inqatta l-ħin mal-Mulej, ma ħallejt xi ħaġa tikkontrollani. Meta għamiltlu hekk il-Mulej, kollox bdejt nikkontrolla. L-Ispirtu Santu minn ġafina ma jridx li l-affarijiet jikkonsmawna, aħna nikkontrollaw l-affarijiet. Dan kollu possibbli u kapaċi biss bl-Ispirtu Santu. Il-ħajja tal-passat kollha warajna. Grazzi Mulej. L-ebda medalja qatt ma ngħatat lill-Olimpiku għaliex jibdew telliqa tajjeb. Għalhekk jekk xi darba żbaljajt fil-mixja, tinkwita xejn, itolbu maħfra, indem ġenwinament, dawwar ir-rotta tiegħek u illum ġurnata ġdida u l-ħniena Alla tagħmlek ġdid minnu fih. Il-medalja tingħata lil dawk li se jispiċċaw sew biss. Kull atleta fin-natural rajna l-Olympics jiċċaħħad mix-xewqat u l-ġibda tal-ġisem, dixxiplina u mill-ġibda tal-għajnejn u Alla jridna nkunu dixxiplu salib qudiemna u dinja warajna u jiffoka fuq dak il-premju li jrid jirbaħ. U dawn jagħmluha għall-medalja li sa titbiel u ħadd tispiċċa fix-xejn tal-qamel ħajkollu kollox warajhom l-aħħar nies mingħajr Kristu titlef kollox. Imma inti llum li għażilt biex timxi ma' Ġesu qed tagħmel dan għall-kuruna tal-ħajja li se jtielek hu il-ħalliq tal-ħajja, ir-re tar-rejiet, intom rejiet. Inti se tiċċaħħad mill-pjaċiri tal-ħajja u tiġi fil-vera ferħ il-Mulej u l-ferħtana u jqawwina u jsaħħaħna. Les tagħmel ħin mal-Mulej ħalli jarraflek il-mistieri tas-saltna u jiena u inti nkunu nistgħu ngħidu flimkien bħall-Apostlu Pawlu ngħid għalija demmi ġa mxerred b'sagrifiċċju u żmien ta' tluq tiegħi wasal. Tqabad it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi, mill-bqija hemm merfuq għalija l-kuruna tal-ġustizzja, il-ġust Alla fi Kristu Ġesu, il-ġust kif tqabbad is-sigaret li jmiss ma' ħalqek għajdlu jiena l-ġust Alla fi Kristu Ġesu u l-Ispirtu Santu jitfilek il-fjamma mal-ewwel ta' barra u jixallek ta' ġewwa. Għajda anke kollok id-droga f'ħalqek għajda, għal Alla xejn mhu possibbli.
Għamilha miegħi jagħmilha miegħek. Li bija f'dak il-jum ħallasna l-mulej li mħallef il-ġust u mhux li biss imma lil dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Qed tgħixu għall-imħabba tad-dera tiegħu jew qed tgħixu għall-affarijiet kreati li tajhomna biex nieħdu pjaċir bihom. Għexu għad-dera tal-imħabba tiegħu. Din hi il-classroom side of life. Dinna fejn nagħmlu il-homework ġejjin kuruni kbar mal-mulej. Isimgħu din. Kien hemm żewġ irġiel ġo ċella ġewwa l-ħabs u bdew ħarsu l-barra minn bejn it-tieqa mimlija virek. Wieħed minnhom ra it-trab u l-ieħor ra l-istilel. F'kull sitwazzjoni tal-ħajja inti tagħżel fuq ix se tiffoka, jew se teħel, jew se ssib xi opportunità biex tixgħal lil dawk ta' madwarek. Affarijiet tajba li tiffoka fuqhom se jagħtuk spinta fil-bniedem ġewwieni tiegħek, inermen fir-ruħ li qed tiġġedded kontinwament u fl-attitudni tiegħek kif taġixxi u tgħix ħajtek. Id-dubju jista' jidħol. Ir-rapport negattiv jista' jidħol. Trid tkun inti li tirrelaxxa l-kelma tal-Alla u timxi fl-awtorità. Jekk ma tieħux kontroll ta' ħajtek, il-ħajja 100% tieħu kontroll tiegħek. Il-kredent, il-Kristjan, in-Nisrani, dawk li jsejħuhom Ġesu, ma jistgħux jorqdu f'dawn iż-żminijiet, ma tistax torqod Kristjana u hemm barra le, jew id-dar fejn il-mulej qed jarak. Ma tistax totor issa, ma tistax totor. Abram jien it-tarka tiegħek immur quddiemek. Iżda irid jibqa' jimbutta u jemmen lill-Alla, lill-kelma tiegħu u jitkellem il-kelma. Tkellem il-kelma. Tkellem il-kelma biex tbiddel is-sitwazzjonijiet li tkun tinsab fihom. Jekk mhux qed titkellem xejn ma ħadbiddel. Sibu Galatin 22 please. Grazzi mulej il-ma frisk tiegħek. Iva, l-mulej bdej jorini xi affarijiet b'saħħa u awtorità kbira fl-ispirtu tiegħi. U bil-kelma tiegħu urieni li l-wirt li għandna huwa bil-ħafna akbar milli nistgħu nimmaġinaw jew naħsbu. Il-kelma qudiemkom, aqraw il-kelma, ħanaddu naq passaġġi. 2:20. Ngħix imma mhux iżjed jien iżda jgħix Kristu fija dan il-ġisem sallabtu mas-salib. M'għadux jgħix. Il-ħajja li issa ngħix fil-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi tal-liben ta' Alla li ħabni u li talilu nnifsu għalija. Jekk taqrawha sew tagħkom f'liben tajt mhux tal. Translation korretta tal u ħanorikom kollox mill-Bibja. Bl-Ingliż tgħid correct. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ live in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, not by my faith. My faith will fail. The faith of the Son of God will never fail. Who loved me and gave himself for me. Sibu Ġwanni 1:16. Ibni qal lil-mulej, dak kollu li kellkom bżonn jiena tfajtu ġa fikom fit-twelid mill-ġdid. Aħna letteralment għandna tagħmmar il-milja sħiħa tad-divinità ġewwa fina. Jiena kollox għamilt mill-parti tiegħi, issa intom tridu tagħmlu din taħdem. Kollox għamilt, intom tridu tagħmluha din taħdem. Dan tagħmluh billi tiġġeddu fir-ruħ u fil-moħħ bil-ħasil tal-kelma. U titgħallem topera kif jaħdmu l-prinċipji tas-saltna. Ġwanni 1. Isimgħuha. Għax mill-milja tiegħu. Għax mill-milja tiegħu. Aħna l-kol ħadna grazzja fuq grazzja. Il-milja tiegħu, il-milja tal-Alla, qed tgħix kollha fikom il-milja tal-Alla. Għax mill-milja tiegħu. Aħna l-kol ħadna
Min ħadu l-Ġesu? Min ħadu l-Ġesu? Mhix kiltuh bl-Ispiritu Santu. Il-milja talla da fikom min aċċetta l-Ġesu llum. Għalhekk għandkom is-saħħa telbu l-mart. Għalhekk għandkom is-saħħa telbu r-rapport negattiv. Għalhekk għandkom is-saħħa telbu l-gideb tal-għadu. His wiles bil-Grieg l-iskemi metodea, il-methods, jagħmel il-methods ix-xitan biex jisraqlek il-fidi. Min għalih, imma l-fidi tkun qed fik, kif ħanaraw. Sibu Kolossin 2 minn vers 6 sa 9. Il-mulej apposta tagħna dawn l-Iskritturi biex nimxu ismaħħa din. Biex nimxu fl-identità sħiħa bħal Ġesu fuq din l-art. Jekk mhux ħanimxu bħal Ġesu, ħanemnu li x-xitan huwa akbar. Imma mhuwiex, m'għandux qawwa fuqna xejn. Kif taqbdu dan l-arfien illum, taf ġuħ kollha. Il-milja tal-ħajja fi Kristu. Intom il-qajtu lil Kristu Ġesu l-mulej, għejxu mela maqudin miegħu, niżlu eruqkom fih kuljum u ibnu l-ħajja tagħkom fuqu. Issaħħu fil-fidi. Diġà mogħtija, mhux ħadd tibni l-fidi jew ikolkom iktar, imma issaħħu fil-fidi. Kif tallimtu tlew bil-gratitudni firħu, intom salvati. Qisu li ħadd ma jjassarkom filosofija, ismaħħa, u kliem qarrieq u fieraħ skont dak li hu ġej mill-bnedmin, skont il-prinċipji tad-dinja, rapport tat-tabib, prinċipji tad-dinja, negattività, prinċipji tad-dinja, Facebook, prinċipji tad-dinja, ħażen, prinċipji tad-dinja. U mhux ta' Kristu. Dawn mhumiex ta' Kristu qaltilna Kolossin, l-Ispiritu Santu. Fih hemm tammar il-milja sħiħa tad-divinità fil-ġisem. Ara xaw. U intom, vers 10, maqudin kif intom miegħu, maqudin mal-mulej. Għandkom sem mill-milja tiegħu. Għandkom il-milja tiegħu. U li hu r-ras tal-prinċipati u tas-setat kollha. Id-demoni kif jaraw lilek jibżaw li taqbad dili qed ngħidilkom illum. Jibżaw u ħataqbduha f'isem Ġesu Kristu. Bl-Ingliż tgħid, as you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him, and established in the faith, in the faith, in the faith. Edha hemm diġà, edha hemm, mhux qed tikber, mhux qed taħdem għaliha, edha hemm il-fidi diġà minn aċċetta l-Ġesu. As you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Sibu wieħed Ġwanni 4, vers 17. As Jesus is, ħatajdilna di bil-Malti, so are we in this world. X'għandi bħal Ġesu? Xari? Il-leħja? x'għandi? Il-qmis? X'għandi bħal Ġesu? Ġafina. U fejnu Ġesu bħalissa? Fejnu bħalissa Ġesu? L-Ispiritu Santu fejna? At the Father's right hand. Mhuwiex bambin. Mhux jikber. He's far above all. Il-fuq ħafna u bil-qiegħda. As Jesus is, so are we in this world. Now, 2024, September 2024. Not next month, not the next. Now. Today is the day of salvation. Dak li hemm fikom huwa akbar minn dak ta' barra. L-istess spiritu li qajjem il-Kristu fil-mewt jgħid fikom u għandkom il-fidi full tal-liben talla. Full. Dik il-fidi full li tqajjem in-nies mill-mewt. Dik il-fidi full li tmur tippriedka u n-nies isalvaw. Dik il-fidi full li tmur f'kamra x-xogħol u tintela bid-dawl. Dik il-fidi full tagħna tgħidilna min jemmina biss jgħix biha. 1 Ġwanni 4:17.
u l-imħabba issir sħiħa fina meta aħna nqawwu qalbna għal jum il-ħaq għax saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Mhux qed jikber, mhuwiex bambin. Tana mhuwiex bambin. Tana warret ar-rejiet l-alfa l-omega l-bidu u t-tmiem. L-ewwel u l-aħħar u mhux ħajkun hemm ieħor. Sibu Efesin 2 minn vers 8 sa 10. Din urin il-mulej u kelli jien ukoll. Il-Kristjan m'għandux problema ta' fidi, m'għandux problema ta' fidi. Il-Kristjan għandu problema ta' għarfien. Jekk ma nkunux nafu aħna x'ingħatajna, se nibqgħu ma nużawx dik il-qawwa u awtorità. Qawwa u awtorità x'jagħmlu? X'jagħmlu qawwa plus awtorità? Yes! Qawwa plus awtorità. Tħalluwiex għall-karta tal-eżami. Użawha! U selmu r-re, aħna soldati, aħna ambasċaturi tas-saltna, aħna sejrin l-qoddim u mhux lura, aħna ħanaħtfu l-Malta, aħna ġejna li gvern, ġejna 7 muntanji, inti għabillek tibża gvern, aħna ġejjin bl-ispirtu tal-mulej, jiena ma nafx kif imma ta' ġafija jaf kollox. Kollox jaf, kollox jaf. Kull ħar koppa ħatmil u kull il-sin ser jistqar. Ġesu Kristu huwa l-mulej. Għal-glorja tal-Alla l-Missier. Jiena ma nafx imma huwa jaf kollox. Efesin, intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux bis-saħħa tagħkom, u dan mhux bis-saħħa tagħkom, imma b'don ta' Alla, mhux bl-opri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjilna. Alla ħejja l-opri ġejjin għalikom. Ġejjin naħtfu l-Malta għas-salvazzjoni, ħaneħilsu n-nies mix-xjaten, ħaneħilsu n-nies mill-mart, ħandatu n-nies it-tama u d-dawl. Aħna ġejjin u mhux ħanieqfu, għasik nkunu erba', mhux ħanieqfu. Li huwa ħejjilna minn qabel li għandna nagħmlu. Salvi bil-grazzja permezz tal-fidi u mhux bis-saħħa tagħna. Don, il-fidi, għajra xit naraw, il-fidi ingħatat fis-salvazzjoni bħala don minant Alla. Il-fidi ingħatat bħala don. Mhux bis-saħħa tagħna. Mhux bis-saħħa tiegħi. Jien m'għandix iktar minnek Fernando, m'għandix iktar minnek Fernando, m'għandix iktar minnek Matthew, m'għandix iktar minnek Chris, m'għandix iktar minnek Lawrence, m'għandix iktar minnek Chelsea, m'għandix iktar minnek Rebecca. Aħna ngħatajna kollha l-istess fidi tal-liben ta' Alla tajlek l-Iskrittura mhux Ġeżri qed jgħidlek. Emnu! Sibu 2 Pietru 1, għara xal Pietru minħal Pietru li jiex ma' Kristu u tkellem miegħu u raħ wara l-qawmin mill-imwiet u jaf xirċieva dirett minn għal-missieri li kiteb l-istegwaċi kollha ta' Ġesu ta' kull żmien. 2 Peter 1, vers 1. Xmun Pietru għaddej u apostlu ta' Ġesu Kristu lil dawk li għal-ġustizzja ta' Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu kellhom il-barka li jkollhom fidi għażiża daqstana lil ġodda tikteb fidi daqstana kollha l-istess fidi għandna. Grazzja lilkom u slim bil-kotra bis-saħħa tal-għarfien sħiħ tagħkom ta' Alla u ta' Sidna Ġesu. Bl-Ingliż hekk tajt tara. Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to them that have obtained like precious faith with us, through the righteousness of God and our Savior. Hawnhekk Pietru kiteb li aħna ksibna fidi prezzjuża, fidi identika bħal tiegħu eżatt. Pietru, qabel tweled mi ġdid mexa fuq l-ilma, l-istess fidi ngħatajna. Fejn għaddew bid-del tiegħu bdew qumu, qajjem in-nies mill-mewt, fidi identika għandna.
ħanaraw x'in il-problema soon. Mill-ewwel mal-mument li hemm minna mhux proċess jew forsi jew il-qudiem imma identika mal-ewwel il-fidi tagħna. Identika. Tgħodux taraw li jaraw il-kelma li ħierġa, aqbduha, ħanbidlu n-nazzjon, aqbduha. This is the answer. River of Love is the answer of Malta. Għaliex qed ngħid dan kollu? Fejn irrid nasal illum? Provajt nibni fondazzjoni fuq il-ġebla, fuq Kristu. L-problema mhux il-fidi, meta jqumu ċ-ċirkostanzi kontra tagħna, u Ġesu urina ħafna eżempji fl-Iskrittura, anke l-bieraħ, fidi daqs mustarda tista' titfa' muntanja daqs il-Mount Everest, il-baħar, u muntanja ta' kull tip. Fidi daqs mustarda, meta Ġesu mhux fidi daqs mustarda tagħna, full. Fi Ġwanni 5:44 Ġesu jgħid fittxu l-unur mingħand Alla biss, jiġifieri tħabbilx rasek x'qed jiġri madwarek. Għaliex il-biża' mill-bniedem inassa, kif jgħid Proverbi 29:25. Min jibża mill-bniedem jaqa' fi xkiel, imma min jittama fil-mulej ikun fil-kien. Għalhekk tiċċaqlaqx bl-opinjonijiet tal-bniedem. Għaliex waqt li inti miexi jew miexja bil-fidi, ħajjidħol in-nuqqas ta' twemmin u dubju u jtik bissieq minn wara. Ir-rapport, il-Google, u l-ieħor, u l-Instagram, u t-TikTok, u t-tabib. Daku il-problema tal-fidi. Qed temnu l-tabib. Intom li qegħdin hawn taħt il-kelma, hawnhekk li qed tisimgħuni. Intkom għandkom fidi, u naf. Għax Alla jużakom u narahom. Imma drabi oħra fis-sistema tal-moħħ tagħna jidħol in-nuqqas ta' twemmin. Bħal pereżempju tibża x'se jgħidu n-nies fuqek, tal-familja, tax-xogħol, il-ġar. Naf mara. Kien darba l-ħadd mort nitlob magħha. Kella kundizzjoni il-mulej indikali biex inkisser dak l-ispirtu bin-nar qaddis talla. Jumej wara kellha l-isptar. Marret ħabba xi ħaġa oħra. U t-tobba mlula CT scan, u raw u ġiet qatat nifisha u qaltlu minħabba dik li għandi li tlabna fuqha tip ta' kondizzjoni. Alla le tagħmel xejn. Alla, il-professur. Irrealizzak li kjat qabbes it-tifel tagħha li kien magħha. Allu xejn ma jistax ikun daqs kemm inna waslu għal emmulaw. Inna naħdu għan tobba. Ma jistax ikun. Allu inti ħatmeri li professur. Allu qed ngħidlek m'għandix dik il-ħaġa allu, mhix minn hekk qatat nifisha. Kienet taf ġara, qabżet bil-fidi, u mbagħad marret id-dar. Ġew dawk li jafuha kollha. Ma jistax ikun! Ħuk għandu bħalek! Dik ġenetika, ilek mitwelitek! Ma jistax ikun! Jidħol it-test. X'se tagħmel? Lil min se temmen? Se tibqa' timxi fuq dak li jgħid Alla, inti mfejqa jien għamiltek ġdida, jew se tisma' lil eħna tad-dubju, ir-rapport tal-għadu u l-gideb fuq ħajtek. Ġesu qal inħallili u x-xitan ma jidħolx hekk mhux biex jisraq, joqtol u jeqret, imma jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja u l-ħajja u l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Will you believe God? Temnuħ il-mulej, jgħid il-mulej! Immaġina bebbuxu u żiemel u ġebla naqa kbira. Meta twelidna minn ġdid permezz tal-ispirtu qaddis u l-fidi full tal-liben Alla, minn bebbuxu sirna żiemel. Ingħatajna fidi li telep id-dinja, imma f'daqqa waħda ġejna marbuta ma' ġebla jisimha dubju. Waqt li kont miexi fil-mixja, f'daqqa waħda ma tistax tiċċaqla, issa fil-qed tiġri biż-żelu,
rabtuk għal ftit minuti u int peress li smajt, rajt, ħassejt il-ħabel jistira jgħidlek daqshekk. U inti għad daqshekk jiena marbuta l-omri u waqaf timxi l-qudiem. Dak li rajt, dak li smajt jista' jkun ir-rapport tat-tabib. Weġġa' minn xi ħadd li tħobb u tibqa' ddur mal-istess ħsieb. Aħbar ħażina, mewt, negattività minn dawk ta' madwarek jew il-mezzi soċjali. Kliem mingħand nies li ma jafux minnu Ġesu, ma għandhomx idea minnu Ġesu. Jew l-emozzjoni tagħna li tqarraq bina meta naħsbu li Alla mhux jismana. Għax qed naġixxu bil-ħass u bli naraw. Hemmhekk inkunu dħalna fir-realm tal-ġisem, ir-realm tas-sensi. Barra mill-ispirtu fejn jrid iwaqqana x-xitan, spiritu kontra ġisem. Spiritu kontra ġisem ejja nresqu r-ruħ lejn l-ispirtu. Din il-mistoqsija. Kemm għandek dubju f'ħajtek? Il-fidi sħiħa 100%. Dini, jekk taqbad din illum, tkissru x-xitan. Tkissru, m'għandu s-saħħa, gideb għandu biss. Kemm għandek dubju f'ħajtek? Il-fidi sħiħa 100% laqjat fi Kristu u qed timxi miegħu. Il-bar tad-dubju. Il-bar tad-dubju. Kemm jgħid 80, 60, 40, 20, 10. Minn fejn qed tiekol. Social media dubju biss ħaġiblek. Dubju. Anki taqra skrittura ta' Kristu biskuża. M'hemm xejn. Dekorazzjoni, m'hemmx rivelazzjoni biex iżejjen. Rivelazzjoni toħodha meta tpoġġi mal-mulej waħdek. Facebook ma jdik xejn. Żibel dik. Biex tfittex il-mitluf biss sibu Facebook. Il-bqija armieħ lem. Armieħ. Il-mulej mhux ħalli nitkellem fuqhom dawn l-affarijiet. Għax nagħti offenses in-nies. Ma għadu mhux iż-żmien imma żmien jasal. Min fejn qed tiekol l-ikel tiegħek? Min fejn qed tieklu l-ikel tiegħek? Alla ħassejtu jibki, meta beda jurini dawn l-affarijiet beda jibki. Beda jibki qas kont naf nibki spiċċajt nibki miegħu. Id-differenza bejn l-aqwa nies kbar ta' Alla. Il-pastor, l-evanġelista, il-pastor Nikola, inti taf x'inhi min minna għandu l-inqas dubju jopera fih. Min għandu l-inqas dubju jopera fih? How much less unbelief we have. Għaliex aħna kollha ingħatajna l-istess fidi, kollha ingħatajna l-istess fidi ġewwa fina. Abraham tajlek il-kelma ta' Alla considered not. Considered not. Ma konsidrax li ġismu mejjet li kellu 100 sena. Abraham ma kellu aħbarijiet jisma', ma kienx hemm television. U l-nisa ma jistax ikollhom it-tfal għax ħażin ta' dik l-età. U t-temp gris u l-qamar kwinta u miljun ħelf ħaġa oħra li jnislu d-dubju. Sibta Google, għalli jekk il-Google u l-kelma tal-Alla x'qalt lek. Alla jieħu għalih. Alla tieħu għalih. Qed infittxu r-rapport tat-tabib. Qed infittxu l-Google, qed infittxu tajt il-social media, qed infittxu x'jgħid Peppi ta' Xarabank. Mingħajr ma naraw x'inhu jgħid Ġesu! Qed iwarbuh il-mulej. Għalquh dak il-bieb, użawh biss biex tfittxu l-mitluf. Qed jisraqilkom dak li Alla ġatak. Abraham probabbli kellu fidi daqs mustardax, ma kienx jimwieled mill-ġdid, ma kienx jimwieled mill-ġdid, ma kellux l-Ispirtu Santu fih. Considered not. Ma kellux it-talim tagħna niklu l-laħam minn hawn u ħanibqgħu l-istess post fuq il-ħalib. Imma madwaru ma kienx hemm propaganda u aġendi. Għalhekk aħna l-ikbar ġenerazzjoni aħna l-Kristu ġej, irridu nġeddu ruħna mal-kelma tal-Alla biex ma nibqgħux naħsbu kif taħseb id-dinja. Tibqax taħseb kif taħseb id-dinja. Tibqax titkellem bħal nies tad-dinja u nagħtu widel lid-dinja. Għax Alla xejn ma hu impossibbli għalih u għal min jemnu kif jgħid Flut 11:6 imma mingħajr fidi huwa impossibbli li noġbuh għax min jiġi għand Alla jrid jemmen li hu li hu jippremja lil dawk li jfittxuh bħeġġa kbira.
Għal min għandek ħeġġa llum. Għal min għandek ħeġġa llum. Iżajija 54:17 jgħidlek l-ebda arma li hija ffurmata kontrik m'għandha tirnexxi u kull il-sil li jqum kontrik f'ġudizzju inti tikkundanna. Hu awtorità. Ħanaġġel ħanajt biċċa kliem li tan il-mulej biex isaħħilkom il-fidi u ħanaddi minn dan il-passaġġ. Ġesu għallhom f'Mark 9 u Matthew 17 kien hemm raġel b'tifel kellu spiritu mbikkem u l-apostli ma setgħux joħorġu dak ix-xita minn ġa fih. U Alla għallhom xi ħaġa fit-tmiem imma mhux ħabba l-ispirtu minn Ġesu lid-demonju. Ġesu għallhom dan it-tip jitlaq bis-sawm u bit-talb. U Ġesu lil dak ir-raġel għallu temmen int kellu fidi kbira għax kieku ma marx għand Ġesu. Mulej għallu jien nemmen ejn in-nuqqas ta' twemmin tiegħi. Mhux problema ta' fidi kellu full. Għalhekk Ġesu għallhom dan bit-talb u s-sawm ma qallhomx għad-demonju. Ġesu ma bidx jitkellem fuq id-demonju. Jew l-ispirtu mniġġes għaliex l-ispirti huma suġġett għall-isem ta' Ġesu li fih il-qawwa li jriegħed l-infern sħiħ f'daqqa. Ġesu bida jindirizza l-kuntest tal-istorja, id-dubju u n-nuqqas ta' twemmin. Id-dubju u n-nuqqas ta' twemmin. Isem Ġesu jriegħed l-infern sħiħ waħdu. Il-problema hija aħna mhux Alla. Ejja nemmnu l-kelma tal-Alla aktar mill-dinja. Ejja naqtu s-sorsi li Satana qed ġibinna f'ħajjitna biex iġeluna ndubitaw. Aqla l-plakka tad-dubju ersaq il-bot u għaddas rasek fil-kelma tal-Alla. U tgħallem fuq dawn l-affarijiet li tkellimna fuqhom illum. U żgur issib it-teżor li diġà Alla tefa' fik, Alla tefa' teżor u tara kif il-fidi tibqa' tagħmel xogħla f'ħajtek. Alla qallu l-Iżajija dan il-kliem għalikom kollu. L-aħħar ġiex kelmiet mingħand Alla dirett mit-tron tiegħu. Min hemmen ir-rapport tagħna qallu l-Iżajija. Il-Pawlu għallu min hemmen ir-rapport tagħna u llum jgħidli ibni Ġesu min hemmen ir-rapport tagħna. Ngħidlu iva missier, iva bil-fidi ngħidu, iva missier, il-Knisja River of Love hemmnet ir-rapport kollu tagħna. Dan hu l-moviment tal-Ispirtu Santu li jemmen u li hu mimli bl-Ispirtu li ngħata il-fidi tal-liben Alla infull u se jkompli bħal xmara mimlija persistenza tbiddel dan in-nazzjon. Aħna qegħdin hawn mhux biex niċċassaw imma qegħdin hawn biex nieħdu kollox sa ma jiġi l-mulej Ġesu għalina. Aħna mhux se nimxu biċ-ċirkostanzi ta' madwarna. Aħna nimxu bil-kelma ta' Alla. Mhux se niċċaqalqu b'dak li naraw imma b'dak li Alla biss għaliex akbar u dak li hemm ġofina minn dak li hemm barra bħalma hu Ġesu hekk ukoll aħna f'din id-dinja. Mhux se nċedu għal persekuzzjoni, mhux se nċedu għal gideb tal-għadu bl-attakki fil-midja soċjali, mhux se naqgħu għal provokazzjoni, mhux se nessaraw bl-armi ta' din id-dinja karnali. Aħna sejrin il-qoddim u mhux lura kif jiġi r-riżultat tas-saħħa. Ħadna deċiżjoni li se nibqgħu fix-xmara tal-fidi. Nemmen dak li qal Alla minkejja dak li hemm miktub fin-natural fuq karta. Jiena se nemmen li bil-ġrieħi tiegħu ta' Ġesu jiena ksibt il-fejqan sħiħ u permezz ta' dan il-moviment tal-Ispirtu Santu li hu xmara li qed gelgel mimlija bil-fidi tal-iben Alla. Mhux se nagħti widen lil-ladu li jgħidli miġnun, mhux se nagħti widen lil-ladu meta jgħidli mtektek, iktar mad-dinja mhux se tmur għall-ħażin għall-ar, iktar Alla se jqawwi l-ġust, it-tajjeb se jsir aqwa fejn hemm dlam ċappa hija opportunità għalik, iva għalik biex tiddi daqs il-kwiekeb ta' smewiet. Alla permetta dlam dan iż-żmien biex inti ikollok ir-rwol fl-istorja tiegħu. Dawn huma ġranet profetiċi u intom nies profetiċi. Allura jekk taħseb li m'għandekx il-kapaċità, jiena nfakrek li fil-ktib tal-Atti tal-Apostli jekk kienu jidhru li ma setgħux jagħmlu dak li jagħmlu. Għalhekk jekk naħsbu li ma nistgħux nagħmluha din tajjeb għaliex dan kollu mhux minħabba fina imma minħabba fih li nħallu lilu jaħdem minn ġofina. Iva li huma bidlam, dan huwa nur li aħna weqfin għall-Messija għal Ġesu li hu jiswa kollox din il-ħajja. Dak kollu li qed jiġri fil-kultura tagħna ma qalitux minn qabel il-kelma tal-Alla. Biex minn qabel qalitu l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla profetizzatu għalhekk ma hemmx għalfejn nibżgħu.
Jekk qiegħed hawn f'din is-sija, Alla għażlek apposta f'din is-sija u jekk Alla għażlek allura huwa appuntak u huwa dilkek għal din is-sija jekk hemm maġġoranza kontra t-toroq tiegħu u inti fil-minoranza. Mela inti mbirek għaliex Alla jista' jaħdem iktar b'minoranza li huma mimlija nar. Għalih! Mill-li b'maġġoranza li mhumiex, l-aqwa nies żgur mhumiex parti mill-maġġoranza, l-aqwa nies qegħdin hawn. Alla sejħinna biex nkunu nies li mmorru kontra l-kurrent. Aħna maħniex minn ta' din id-dinja, aħna minn dawk li niġru kontra l-kurrent u dan huwa unur. Iva dlam huwa kbir imma Alla tagħna huwa ikbar. Il-ħażin hu b'saħħtu imma Alla tagħna huwa b'saħħtu iktar. Dan kollu moriħx qatt ma mela din li jelef l-istorja kontra l-ħażen matul iż-żminijiet. Alla jgħid li xejn ma impossibbli miegħu, xejn. U inti għandek tieħu kuraġġ u saħħa minn din li ma Alla minn tgħaddi minn xi tgħaddi bħalissa u taħseb li inti dan huwa impossibbli għalik biex teleb din il-ħaġa. Infakrek li ma Alla xejn ma hu impossibbli. Għandna l-isfida miegħek ħalli iktar minn qatt qabel fis-sejħa li takalla u għalhekk tgħix b'manjera denja lejn dik is-sejħa. Dak kollu li mhuwiex sewwa jew mhux f'postu fis-sejħa tiegħek wasal iż-żmien li tqaċtu minn ħajtek issa dalgħodu stess dak kollu li Alla qallek biex tibda tagħmel u għalhekk ma bdejtx fis-sejħa tiegħek wasal il-ħin li tibdih minn issa minn dalgħodu stess. L-għadu irid l-nies Alla jkunu intimidati, diskoraġġuti, iridu maqfula, bla saħħa, jgħixu fuq id-difiża u jrid li huma jaqtaw qalbhom. Iridhom ikunu silenzjużi, jgħixu qishom qegħdin fuq in-naħa tat-telfa. Imma aħna bli naraw nafu li Alla tagħna huwa ħaj. Alla tagħna huwa reali. U jinsab tajjeb ħafna huwa għadu fuq it-tron u m'għandux intenzjoni li jitlaq minn fuqu. Il-gvern ma jistax ineħħih minn fuq it-tron, lanqas Hollywood, lanqas l-aġenda woke. Ma tistax neħħi lil Alla minn fuq it-tron, jistgħu jgħidu, jirrabjaw, iwersqu, jista' jkun li jkollhom il-ġurnata tagħhom, imma kun naf li Alla se jibqa' bil-qiegħda fuq it-tron u ser iżul. Jagħmlu x'jagħmlu mhux ser iżul. Kun naf li Alla mhux lest huwa se jkun li jgħid l-aħħar kelma sakemm għandek lil mulej inti għandek it-tama. U għal-kem xi drabi jkun jidher inti fuq in-naħa tal-liefa, temmin xek, hekk kien jidher għal-Mosè li qiegħed fuq in-naħa tal-liefa. Hekk kien jidher għal-Ġeremija, hekk kien jidher għal-Pawlu, hekk kien jidher għall-Apostli, anke għal-Iżrael. Jidhru li kienu fuq in-naħa tal-liefa l-4000 sena. Imma fejn hu l-Farawni issa? Fejn hu Ahab? Fejn hu Jezabel? Fejn hu Neruni? Fejn hu l-Imperu Ruman? Fejn huma l-imperi u l-qawwiet kollha li ppruvaw jeredikaw lill-Iżrael matul iż-żminijiet? Huma tilfu, huma waqgħu, lanqashom fostna. Imma n-nazzjon ta' Iżrael hija hawn, l-Evanġelju tas-Salda tal-Alla u tal-Messija hija hawn u għalhekk inti se tibqa' fuq saqajk u tirbaħ. Għamlu kuraġġ, ħuti. Intom rajtu li l-mulej kemm il-darba jiċċala għall-poplu tiegħu. Għamlu l-konfidenza li anke intom se tgħixu f'dik il-qawwa. Intom ħadgħixu f'dik il-qawwa. Qatt ta' qalbek huwa żmien li nieqfu ngħixu fid-difiża u nibdew ngħixu fuq l-offiża nattakkaw. Għandna ċans wieħed il-mument tagħna huwa issa. Ejja ma naħluhx, ejja nagħmlu l-aħjar li nistgħu. Wasal iż-żmien li ma niġrux lemm il-ġganti imma niġru lejn l-ġganti. Wasal iż-żmien biex l-ġganti jiġru lemm kif jaraw lilna. Wasal iż-żmien biex ngħixu f'manjera denja u xierqa sejħa kbira u għolja li Alla tagħna. Għaliex intom li qegħdin hawn dalgħodu u qed issegwu hemm is-sejħa ta' Alla fuq ħajjitkom.
Għaliex huwa għandu affarijiet kbar li qas biss tistgħu timmaġinaw. Matul dawn is-snin għaddejna minn ħafna taqlib bħal epidemiji, rajna kif id-dinja waqfet id-dur, rajna nies jiġu separati minn xulxin fid-dinja, qed naraw ġlied nar, gwerer, terrorizmu, taħwid, ġend, nub, immoralità galora u dlam. Imma aħna wkoll għadna hawn bil-wiefa suqgħodi weqfin. L-għadu ma jistax iwaqqafna u l-problemi tiegħek mhux se jwaqfuk. Xejn minn ġodin id-dinja ma jista' jwaqfek inti li qiegħed fil-mulej, is-sisien tal-infern ma jelbunix u mhux se jelbuna issa. Id-dlamijiet melbux u ma jistgħux jelbu lid-dawl, ma jistgħux jelbu lilek. Il-bxara tal-mulej ma tistax tieqaf, ma tistax, għaliex Alla urina edeħ kemm setana. Ejja nimxu l-qoddim, ejja nagħlqu din is-sena 2024 bl-aħjar mod li qatt kien hawn. Ejja neħdu aktar u aktar territorju, ejja nitolbuha l-aktar, nemnuh għal-aktar u għal-affarijiet kbar li aħna ma nistgħux naħsbu u nimmaġinaw, għal sewba ġdida u qawwija tal-glorja kbira tiegħu. Għaliex Alla tiegħek huwa Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, Alla ta' Mosè, Alla ta' David, Alla ta' Elija, Alla ta' Ġehoshafat, Alla ta' Ġosaja, Alla ta' d-dixxib li bidlu d-dinja kollha. U Alla ta' Izrael li miktub hemm ismu u li huwa Alla tagħna donna u Alla tiegħek u qiegħed miegħek issa u qed jgħid lilek jien issa lilek ġibtek fl-eżistenza apposta għal dan iż-żmien meta sejjaħtlek u tfajtek f'ġuf ommok jiena għażiltek u jiena ma warrabtekx. Għalek tibżax għalix jiena miegħek, tibża minn ħadd, jiena Alla tiegħek, jiena nsaħħek, jiena ngħinek, jiena nerfek bil-lemenija l-qawwija tiegħi. Għalek raġel talla, mara talla, u widdi għalix id-dawl u miegħek u l-glorja talla llum ġiet fuqkom. U akbar il-mulej jien u fik mill-għadu minn dak li hemm fid-dinja u miegħi jgħid il-mulej xejn ma hu possibbli. Amen. Grazzi mulej tal-kelma tiegħek. Grazzi mulej nħobbuk mingħajrek ma aħna xejn msier. Grazzi tal-wird glorjuż li tfajt fuqna mulej. Grazzi ta' kemm issaħħaħna u trawimna fil-kelma tiegħek u grazzi li tallimna xi ksibna fi Kristu mulej biex nkomplu nieħdu aktar territorju Misri Qaddis. Nitlob mulej biex din il-kelma tinżel fil-qlub tan-nies mulej u tkabbarhom u tġeddidhom bħalma tiġġedded lili wkoll mulej kuljum ħalli nelbu id-dlamijiet mulej u nkomplu nixalu s-soċjetà bid-dawl ta' Kristu mulej. Nitolbuk mulej li l-qawwa tiegħek tkompli tinvadi din il-konferenza ħalli ssaħħaħ il-poplu tiegħek u nkomplu nġibu glorja lill-ismek biss għaliex inti ħaqqek kull tifħir seta' qawwa glorja u nur mulej f'isem Ġesu Kristu.